Il-Ministru għal-Għawdex u l-Pjanar Clint Camilleri żar diversi xogħlijiet infrastrutturali li qed isiru fil-Belt Victoria fosthom triq l-Ewropa li bdiet tingħata it-tarmak quddiem il-padiljun sportiv u akwatiku li issa wkoll wasal fl-istadji finali tiegħu qabel ma jibda jinfetaħ gradwalment biex jitgawda mill-isportivi għawċin. Dan fil-waqt li fil-jiem li ġejjin se jkomplu jintensifikaw ix-xogħlijiet fuq toroq prinċipali oħra sabiex tittejjeb l-infrastruttura u servizzi oħra fil-Gżira ta' Għawdex. Dan l-impenn jidher biċ-ċar kif proġetti sinifikanti qed jitlestew jibdew b'ritmu maġġel biex bekk titjieb il-kwalità tal-ħajja tal-għawċin kollha. Il-Ministru Camilleri ħabbar ukoll it-tlestija b'suċċess tax-xogħlijiet fit-triq Santa Dminka l-Belt Victoria. Din it-triq issa hija kompletament lesta, asfaltata u kompluta bis-sinjali l-ġodda u reġgħet infetħet għat-traffiku. Kif ippjanat triq Arturo Merċieqa issa nagħlqet sabiex beda x-xogħol fiha. Barra minn hekk ix-xogħol għadu għaddej b'ritmu maġġel fit-triq l-Ewropa u t-triq il-ġdida George Pisani. Dawn il-proġetti jinkludu mhux biss it-tqejjid tat-tarmak ġdid, iżda wkoll titjib kruċjali fl-infrastruttura ta' taħt l-art bħad drenaġġ u l-provvista tal-ilma kif ukoll soluzzjonijiet għall-maniġġjar tal-ilma tax-xita. Dan huma ftit mix-xogħlijiet li għaddejjin bihom anzi se nkomplu qegħdin nintensifikaw propju x-xogħlijiet anke f'toroq prinċipali li se jkunu qegħdin jitħabbru fil-ġranet li ġejjin sabiex fl-aħħar mill-aħħar nagħtu l-upgrade li hemm bżonn propju fejn tidħol l-infrastruttura fejn jitlu servizzi ġewwa Gżira ta' Għawdex.